Fis-summit tal-COP29 li qed jittella fl-Azerbajġan, Malta ppreżentat il-Climate Vulnerability and Resilience Index, inizjattiva immirata li tindirizza l-isfidi marbuta ma' tibdil fil-klima, partikolarment għal gżejjer stati żgħar. L-inizjattiva ppreżentata minn Malta għandha lan li lil mill-impatt ambjentali tistudja kif dawn il-pajjiżi żgħar jintlaqtu mit-tibdil fil-klima anke fuq livell soċjo-ekonomiku, kif spjegat ma' TVM News l-Ambaxxatur Maltija tal-Klima il-Professur Simon Borġ. Il-bidla fil-klima qed iġġib magħha bidliet li għandhom effetti anke soċjo-ekonomiċi. Issa il-punt ta' dan l-indiċi huwa dak. Dan l-indiċi huwa msejjaħ il-Multidimensional Vulnerability Index. Iġifieri, dan ikejjel kemm pajjiż huwa vulnerabbli, kemm għandu sfidi u x'tipi ta' sfidi, ġifieri sfidi multidimensjonali. Hemmhekk inti għandek pajjiżi li bħalna peress li huma gżejjer żgħar u nazzjon fl-istess ħin, għandna realtajiet li huma differenti minn tal-pajjiżi kbar. Qalet illi għalhekk Malta qed tibbenefika wkoll minn dan l-indiċi għaliex qed jiġu identifikati anke l-isfidi tagħna bħala pajjiż. Matul il-preżentazzjoni mtella minn Malta l-Ministru għall-Ambjent Miriam Dalli indirizzat lil dawk preżenti. Fl-indirizz tagħha l-Ministru qalet li gżejjer stati żgħar inkluż Malta huma l-aktar vulnerabbli għat-tibdil fil-klima. Qalet li dawn it-tip ta' pajjiżi jiddependu fuq il-kosta tagħhom għat tkabbir ekonomiku u għalhekk bil-livell tal-baħar jiżdied tinħass urġenza għal strateġija kif dan kollu jista' jiġi mitigat. Il-Ministru Miriam Dalli qalet li dawn l-isfidi joffru opportunità l-innovazzjoni, kollaborazzjoni u soluzzjonijiet proattivi. Qalet li dan l-indiċi juri kemm Malta hija kommessa li tikkopera fuq livell globali. L-inizjattiva li tmexxiet mill-Gvern Malti flimkien mal-Università ta' Malta u l-Organizzazzjoni għall-Istati Afrikani, Paċifiċi u Karibej tipprovdi gwida komprensiva ta' riski klimatiċi. Massimo Ksisa għal TVM News minn Baku fl-Azerbajġan.